Nistiednu lit-teologu Reverendu Dr. Mark Montebello illi ser jittratta l-importanza tal-indipendenza bejn il-Knisja u l-Istat u l-partiti politiċi f'rispett lejn xulxin. Dr. Mark Montebello. Nsalmilkom il-kol. Il-lejla qegħdin inġeddu dak li nebbaħ ġrajiet ta' 50 sena ilu. Qegħdin inġeddu l-istess xewqa, l-istess tama, l-istess ħolma, l-istess rieda li Mintoff u ħafna oħrajn kellhom f'qalbhom 25 ta' snin ilu. Kienet ix-xewqa, it-tama, il-ħolma, ir-rieda għal ġustizzja soċjali. Ix-xewqa, it-tama, il-ħolma, ir-rieda li ma jkunaw qatt aktar f'Malta u fil-Gżejjer Maltin min jaffeċ fuq ħadd ieħor. Ix-xewqa, it-tama, ir-rieda, il-ħolma li ma jkunaw qatt aktar fostna min jagħmilha impossibbli għal xi wħud li jgħixu srid in-nies. Li ma jkunaw qatt aktar f'Malta u Għawdex min jiddetta kif wieħed għandu jgħix. Min jippreżumi x'għamla ta' ħajja wieħed għandu jkollu. Min jikmanda x'għandhom ikunu l-għażliet personali li ħadd ieħor jista' u ma jistax jagħmel. Din kienet lajta għal ġustizzja soċjali. L-istess sajta li qegħdin inġeddu flimkien il-lejla. Le, lanqas illum ħadd m'għandu jaffeċ fuq ħadd. Ħadd m'għandu jagħmilha impossibbli li l-koll ngħixu surit in-nies. Ħadd m'għandu jiddetta kif wieħed irid jgħix. Ħadd m'għandu jippreżumi x'għamla ta' ħajja nażlu li ngħixu. Ħadd m'għandu jikmanda l-għażliet personali ta' kull wieħed u waħda minna. Ta' bilħaq. Rajna ħafna ma' wiċċna bħala poplu tul dawn il-50 sena. Rajna u fil-waqt li naħfru ma ninsewx. Ma ninsewx mhux biex inżommu f'qalbna, iżda biex inħarsu il-ġejjieni. Għax xi wħud mill-istess sentimenti, xi wħud mill-istess attitudnijiet, xi wħud mill-istess kapriċċi, xi wħud mill-istess kilbiet li rreżistew il-bidliet soċjali 50 sen ilu għadhom magħna sal-lum. Mhux bid-der kif kien f'dak iż-żmien, iżda bil-moħħbi, bi-strateġiji aktar komplessi, b'tattiċi aktar fini, bi kliem aktar meqjus. Illum ma jindaqqux qniepel, ma jsafrux sfafar, ma jimbarrawx toroq. Illum ma jinħarġux bulettini, ma jeddux bl-infern, ma jxandrux interdetti, ma jżewġux f'sagristiji.
ma jitfnu l-ħatf miżbliet. Illum jitkellmu dwar id-demokrazija, jitkellmu dwar tolleranza, illum jitkellmu dwar id-dritt tal-għażla, illum jitkellmu dwar ir-rispett tal-individwu, illum jitkellmu dwar l-ugwaljanza, illum jgħidulna kemm iħobbuna. Iżda jirreżistu xorta waħda il-ġustizzja soċjali. Ħelu, fin, biżżejjel. Iva, il-lejla inġeddu dak li nebbaħ ġrajiet ta' 50 sena ilu. Għax ix-xewqa ta' Mintoff u ta' nies bħal Dimek qablu tinsab medda. Tinsab medda t-tama, tinsab medda l-ħolma, tinsab medda r-rieda li s-saltan il-ġustizzja soċjali fostna għal kulħadd. Taħsbux, ħbib tiegħi, li kien l-Arċisqof Gonzi biss li ħada kontra Mintoff. L-Arċisqof Gonzi, u dan kien żball li kraħ, serva ta' paljett tal ħafna nies oħrajn li ħbew idhom, li għattew wiċċhom, li nsattru taħt l-umbrella tiegħu. Mhux nazzjonalisti biss, mhux ta' Granado biss, mhux ta' Pellegrini biss, mhux ta' Mabel Strickland biss, mhux il-biċċa l-bira tal-kleru biss. Iżda wkoll nies fih dan l-istess General Workers Union u aktar ukoll nies fih dan l-istess Partit Laburista. Iżda wkoll uħud mill-istess nies li kienu mafġa mill-inġustizzja. Huwa faċli li nweħħlu biss fl-Arċisqof Gonzi. Faċli u sempliċi. Reduttiv insejħulu fil-filosofija. Imma l-importanti li dan ngħiduh li jkun żball. Il-ġunta kontra l-bidla tal-ġustizzja soċjali u r-rebħa tagħha kienet akbar, ferm akbar, milli xi ħud jaħsbu. Ġabret fiha lil kull min kien qawwi, lil kull min kien komdu, lil kull min kien paċċut, lil kull min kellu s-sistema soċjali u politika tiffavorih, lil kull min kien ta' vantaġġ għalih li jkun hawn min jibqa' bla leħen, li jkun hawn min jibqa' dipendenti, li jkun hawn min jibqa' minn taħt, li jkun ta' vantaġġ għalih, li jkun hawn min jibqa' kalpestat, li jkun hawn min jibqa' jaqlaħħa u jikolha. Din il-ġunta għadha ma spiċċatx sal-lum. Ma spiċċax u din il-ġunta tibqa' ma tispiċċax. Tibqa' ma tispiċċax sakemm il-flus jibqgħu jagħmu lin-nies. Tibqa' ma tispiċċax sakemm il-kilba għal profitti u s-super profitti tibqa' taħkem il-qlub. Il-ġunta tibqa' ma tispiċċax sakemm l-ispekulazzjoni ma taqafx. Tibqa' ma tispiċċax sakemm l-isfruttament taż-żgħir ma jintemx. Tibqa' ma tispiċċax sakemm fil-partiti jibqa' jkun hemm il-karreristi. Tibqa' ma tispiċċax
sakemm fil-Knisja jibqa' jkun hemm min jaqdi s-seta aktar milli jisma' minn Alla. Tibqa' ma tispiċċax sakemm in-nies fil-gvern, f'kull gvern, jibqgħu jagħmluha ta' sidien tagħna u mhux ta' għaddejja. Tibqa' ma tispiċċax din il-ġunta sakemm kull wieħed u waħda minna ma niddeċidux darba l dejjem li naqdu lill-ġustizzja aktar milli naqdu lill-interessi tagħna nfusna. Li naqdu lill-ġustizzja aktar milli naqdu lis-seta. Li naqdu lill-ġustizzja aktar milli naqdu lill-flus. Li naqdu lill-ġustizzja aktar milli naqdu lill-partit. Il-ġlieda tagħna, ħbieb tiegħi, mhijiex kontra nies tad-demm u l-laħam, la tal-imoddi u lanqas tal-lum. Il-ġlieda tagħna hija kontra s-setat, kontra l-qawwiet, kontra l-prinċipati ta' din id-dinja, kontra l-ispirti ħżiena li hemm jagħmru fil-qlub tal-bniedem. Jiena llejla u nittama intom il-koll, kull wieħed u waħda minnkom, bħal Dimek 100 sena ilu, bħal Mintoff 50 sena ilu, donni qiegħed nisma' lil min jgħidli u jalla nibqgħu nisimgħu il-kol għal dejjem. Jien kont bil-ġuħ u tmajtni. Jien kont bil-għaċ u sqejtni. Jien kont barrani u lqajtni. Jien kont teri u libbistni. Jien kont marit u ġejt tarani. Jien kont fil-ħabs u ġejt iżżurni. Għax kull ma għamiltu ma' wieħed mill-iżgħar fost dawn ħuti għamiltuh miegħi ukoll. Ħbib tiegħi, ejjew il-lejla inqawwu x-xewqa, inkattru it-tama, inġeddu l-ħolma, insaħħu r-rieda, mhux li titlef jew tirbaħ il-Knisja, mhux li jitilfu jew jirbħu n-nazzjonalisti, mhux li jirbaħ jew jitlef Mintoff, mhux li jirbħu jew jitilfu l-laburisti, imma li tirbaħ biss u tirbaħ dejjem il-ġustizzja. Grazie.